Il-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali Owen Bonnici, flimkien mas-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli, nidew proċess leġislattiv fil-Kamra tad-Deputati li għandu lan li jintroduċi żewġ emendi kostituzzjonali, it-twaqqif ta' Jum l-Innu Malti u l-inklużjoni formali tal-Belt Valletta fil-Kostituzzjoni bħala l-kapitali ta' pajjiżna. L-ewwel proposta tfittex li s-27 ta' Deċembru jiġi rikonoxxut uffiċjalment bħala l-jum dedikat għall-Innu Malti li nisselruħu fl-1922 permezz tal-lirika ta' Duncan Bsajla u l-mużika ta' Robert Sammut. Din id-data magħżula barfin storiku tikkonferma l-valur simboliku tal-innu bħala element li jsaħħaħ l-għaqda nazzjonali. Fit-tieni proposta, il-Gvern qed jipprova jindirizza nuqqas kostituzzjonali storiku, il-fatt li minkejja l-irwol ċentrali tagħha, il-Belt Valletta qatt ma ġiet imsemmija uffiċjalment fil-Kostituzzjoni bħala l-kapitali. L-emenda tipproponi li dan ir-rikonoxximent isir b'mod permanenti u jkun protett b'vot ta' 2/3 tal-Parlament bi skop li jinħoloq saf ta' protezzjoni kostituzzjonali għall-wirt u l-istatus tal-Belt. Il-Ministru Bonnici enfasizza li dawn il-bidliet huma pass meqjus u fundamentali fejn qal li bħala gvern qed jirrispondu mhux biss għall-istorja ta' pajjiżna li l-Belt Valletta żejni ta' bl-ogħla dinjità, iżda wkoll għall-valuri tagħna bħala nazzjon li ħares, jirrispetta u jippreserva dak li hu tiegħu. Bonnici fakkar ukoll fl-investiment kulturali li sar fil-kapitali mill-2013 l-hawn. Is-Segretarju Parlamentari Alison Zerafa Civelli iddeskrivit l-emendi bħala pass naturali lejn tisħiet tal-identità u l-wirt Malti. Hija saħqet li l-Belt Valletta u l-Innu Malti huma żewġ simbolu li jaqdu lil poplu u jispiraw sens ta' gburija. Hija fokat ukoll fuq l-irwol strateġiku tal-Belt li tilqa' madwar 60,000 persuna kuljum, ċentrali fl-ekonomija, fit-turiżmu u fil-ħajja kulturali tagħna. Il-proposta wkoll ġiet deskritta mis-Sindku tal-Belt Valletta Olaf Mackay bħala mument storiku li afferma l-wirt uniku tagħha. Sa dan it-tant id-deputata laburista Cressida Gallia li ħarġet dan is-suġġeriment fl-aħħar snin tennit li l-proċess leġislattiv u kontinwazzjoni diretta ta' inizjattivi li ilhom jimmaturaw fil-Kamra tad-Deputati. Din kienet proposta li proponejt lura fl-2023 wara diskussjoni li kelli f'Jum il-Belt, fis-serata ta' Jum il-Belt ta' dik is-sena u xtaqt imwassal għal qudiem għaliex verament nemmen illi l-Belt Valletta bħala l-Belt Kapitali dejjem kienet importanti anke l-iżvilupp storiku ta' pajjiżna u allura hija importanti illi tiġi onorata b'dan il-mod għaliex bħal Kostituzzjoni hija liġi fundamentali, il-Belt Valletta dejjem kienet importanti mhux biss għall-iżvilupp storiku imma wkoll għall-iżvilupp legali u wkoll politiku ta' pajjiżna. L-emendi jekk jiġu approvati mhux biss isaħħu l-identità nazzjonali iżda jagħtu spinta ġdida għal protezzjoni formali ta' żewġ simboli li ilhom għal żmien twil f'qalb il-poplu Malti.